F'diskors negattiv għall-aħħar b'attakk wieħed wara l-ieħor fuq il-Partit Nazzjonalista, Roberta Bela indirizza attività taħt it-tinda tal-Labor f'Ħażabbar fejn sekondu bl-iskritt lest il-bot mill-medja indipendenti. Ħabela sostna li Gvern Nazzjonalista nesa żona ta' nofsinhar ta' Malta fejn kompla bl-istess narrattiva toħt il-mara tiegħu il-kandidata Alison Zerafa-Civelli minkejja illi kien Gvern Nazzjonalista li għamel il-waterfront tal-Birgu li fassal u fetaħ il-Park tal-Familja Futilajn illi fetaħ ġonna illi spiċċaw abbandonati taħt id-9 snin tmexxija tal-Labor. Dan fil-waqt illi kien propju Partit Nazzjonalista li dejjem kien voċiferu kontra t-teħid tal-art taż-Żonqor illi kien ta' Gvern tal-Labor lill-Università tal-Ġordaniżi. Bil-karti lesti qudiemu Roberta Bela ftaħar biċ-ċekkijiet illi jnewwel liċ-ċittadini minkejja illi falla milli indirizza l-fatt ta' serq sfaċċat ma' missjoni mill-istess gvern tiegħu bil-kontijiet ta' tawlu l-ilma kif ukoll mit-taxxi. L-attività f'Ħażabbar kienet indirizzata wkoll minn Michael Falzon illi wara diversi skandli li ħakmu lill-gvern tal-Labor qal illi dawk madwar Roberta Bela għandhom il-kredenzjali meħtieġa. L-istess Michael Falzon illi kien involut fl-iskandlu tal-binja fi strada Żekka illi wassal għar-riżenja tiegħu minn Ministru. U għandna l-kredenzjali. Għandna l-kredenzjali. Quddiem folla laburista isterika. Falzon qal illi il-Labor m'għandux bżonn ipoġġi widnejh mal-art. Aħna ħanpoġġu widnejna mal-art. Aħna m'għandniex bżonna di. Minnaħa tiegħu, il-kandidat Chris Bonnet kompla bir-retorika negattiva tal-Labor ta' Roberta Bela u bl-attakki kontra l-Partit Nazzjonalista u Bernard Gregg. Għalkemm faħħar lil politiċi laburisti bħal Agata Barbara illi qal illi kienet ġgant fil-politika Maltija. Ġejna fid-dar ta' ikona tal-Partit Laburista, ta' ġgant tal-politika Maltija. Illum f'Ħażabbar inselmulek Agata Barbara.